Nibżam il-ġurnata fejn int ma tibqaxen, nibqa' ngħix darbojta sakemm nifsi intej. Bisfumatura til-win turini kanvas mimli għajxin, tibda bwieġ bajdani bir-roza ħamra nibloran ġo safrani bil-viola kallani. Tibqa' taċċertani, tibqa' tinspirani. Meta kien qalbi tajt kif ħasferrani rajt, dejjem sfidtek miegħi, kont lossi x'num tiegħi. Meta ġo fija lajt wara jabkuraġġ bqajt, intex ħajtek miegħi, kont lossi x'num tiegħi. Nibżam l-isfidi li għad xi darba nsib, nibqa' nħoss f'qalbi rimors għax int ma bqajtx qrib. Ġmiel in-natura tfewwa turini faraġ meta nnewwa, priħli u mellisni u b'qosra wen-nies bil-bogħod int ħarisni bil-maltem titlisni. Tibqa' tgħix lil-ġrajja, tibqa' tgħix li-rajja. Meta kien qalbi tajt kif ħasferrani rajt, dejjem sibtek miegħi, kont lossi x'nu tiegħi. Meta ġo fija lajt wara jabkuraġġ bqajt, intex ħajtek miegħi, kont lossi x'nu tiegħi. Nibża biss xi darba nitlef it-tama u ma nibqax inħares lejn id-dinja bħalma kont xi darba l-imħabba stramba meta ddur u tikber bħal-karma, u l-iktar ħaġa li tweġġa' lub meta tfal jintużaw bħala arma. Iż-żmien jgħaddi tafu mhux ħajjistennik, qatt ma fimt l-umanità għalfejn inkomplu naħlu l-ħin, għax tlifna l-valuri u r-rispett lejn xulxin. Issa ċans għax malli jaqta l-ostiġnu għaf li jiskad il-ħin. Meta kien qalbi tajt kif ħasferrani rajt, dejjem sibtek miegħi, kont lossi x'nu tiegħi. Meta ġo fija lajt wara jabkuraġġ bqajt, intex ħajtek miegħi, kont lossi x'nu tiegħi. Meta qalbi tajt kif ħatferraħni int rajt, dejjem sibtek miegħi, kont l-ossiġnu tiegħi. Meta ġo fija lajt wara jabkuraġġ bqajt, inti għext ħajtek miegħi, int kont l-ossiġnu tiegħi. Grazzi. Grazie, Laħwa.